Il-qorti rrilaxxat għad-difna il-fdalijiet ta' Janet Harvey kważi ġimagħtejn wara s-sejba tagħha makabra f'dar f'San Pawl il-Baħar. Il-mara kellha 69 sena u kienet ilha mejta aktar minn 3 xhur. Mill-ewwel stħarriġ kien ġie determinat li l-mara kienet ilha mejta sa mill-14 ta' Novembru li għadda u żewġha Russell Harvey kienet deċida li jżomm il-kadavru tagħha f'darhom fit-triq Salluqa. Dakinhar ir-raġel kien inżamm il-pulizija wara li ġie arrestat f'ħanut fil-qrib. Fuq rakkomandazzjoni tat-tobba huwa kien ittieħed l-Isptar Monte Carmeli. Dakinhar stess tas-sejba, One News infurmat ukoll li r-raġel ġie rilaxxat mill-isptar fl-aħħar jiem wara diversi testijiet psikjatriċi li saru fuqu. Sorsi qrib il-pulizija qalu kif fl-aħħar 15 il-pulizija kelmet fit-tul lir Russell sabiex tistabbilixxi x'wassal sabiex ħalla l-katavru ta' martu fl-appartament tagħhom. Minkejja li l-eżamijiet forensiċi kienu kkonfermaw li Harvey ma kellha l-ebda sinjali ta' vjolenza, One News infurmat li l-pulizija qed tistenna l-eżitu tal-inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Jana Mikallef Staffraċ dwar jekk għandix tmexxi kriminalment fil-konfront tiegħu. Fost dawn b'akkużi ta' moħqrija tal-annimali hekk kif l-appartament instabu għat-taqtates mhux f'kundizzjonijiet xierqa flimkien ma' kelb mejjed. One News infurmat li fl-aħħar jiem l-esperti maħtura mill-Maġistrat flimkien mal-Pulizija tkellmu fit-tul ukoll ma' wħud mis-sidien tal-ħwienet tax-xorb li kien jiffrekwenta Russell u ma' ħbieb oħra tal-koppja. Dan sar sabiex jiġi analizzat il-karattru tar-raġel sabiex jiġi stabbilit jekk kellux intenzjonijiet kriminali fosthom ta' frodi wara żammat tal-katavru ta' martu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.